F'Awwissu li għadda il-qatt reġa' naqas u issa n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol niżel sew taħt l-1500. Fil-fatt statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO u riet li fit-8 xahar ta' din is-sena n-numru ta' persuni qiegħda kien ta' 1442. Dan huwa 2230 inqas minn Awwissu tas-sena l-oħra u mitruħ inqas mill-Lulju li għadda. Meta mqabbel Awwissu li għadda ma' dak tas-sena l-oħra, il-qatt naqas f'kull kategorija tal-età fosthom fiż-żgħażagħ u anki dawk li jgħoddu 45 sena jew aktar. F'din l-aħħar kategorija ta' età l-qatt naqas biktar minn nofs filwaqt li fil-kategorija ta' età ta' dawk li jgħoddu bejn il-25 u d-29 sena il-qatt naqas bi kważi 5 darbiet. Anki l-perjodu ta' kemm wieħed dam jirreġistra ma' Jobs Plus naqas ferm meta jitqabblu ċifri ta' Awwissu ta' din is-sena ma' Awwissu 2020. Dawk jirreġistraw għall-inqas minn 21 ġimgħa naqsu b'aktar minn 3 darbiet filwaqt li dawk li kienu ilhom jirreġistraw għal bejn 21 ġimgħa u sena naqsu bi kważi 4 darbiet. F'Malta issa l-qatt ilu jonqos b'mod konsekuttiv għal 15-il xahar. Intant il-Prim Ministru Robert Abela nnota li tnaqqis fil-qatt u qal li minkejja l-pandemija Malta reġgħet naqset il-qatt u saħansitra kisret ir-rekord tal-inqas rata ta' qatt fl-istorja.